x'inti tagħmel salfa hawnhekk il-lejla? Salfa għalfej. Stanalni arbanijiet il-lini, akkumpanjawni. Mela, nibdew. Hu. Oħraġ l-maħbuba tiegħi min ġoddi għatfaċċa ftit. Jekk intoħroġ nagħtik bewsan fuq dak fommok tal-penit, bewsa ftit l-enita qalbi, għax bil-bews ma tmurx is-suq, jien nagħtik ġurket bil-fossa, jekk intinżel minn hemm fuq. Kbir jien nagħtik barbrat suletti u maktur kbir tal-ħarir u maftit barbrat soletti għal dak fommok lewn il-rol. Jien nixtrilek libs ta' żbejħa inġib ħajrar il-kol. San Paolo sa Telmo, karettunu ordinarju, jien nixtrilek motokar, sabiex bieħ nibdew immorru, namlu bħal senjuri l-kbar. Tafawna xi ħaġa. Tassew, da xinu, da nilma daw. Għal ilma jinten ma tarax. Tassew, di pasta żgħar. Bravo kemm irringrazzjatek tar-rigali. Bravo kemm tħobbu. Bravo għalik.